Il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni Seb, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ninsabu lejliet il-festa tal-Mamudija tal-Mulej u allura anke l-Vanġelu li aħna naqraw illum sejjer jagħtina dialogu bejn Ġwanni l-Battista u d-dixxipli tiegħu dwar Ġesu u dak li hu kien ser jibda jagħmel. Ejjew għalhekk fil-bidu tal-Qudiesa lil-Mulej nitolbuh bl-istess mod kif talab Ġwanni. Jeħtieġ jikberu u niċċekken jien. U nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna kollha ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox. Int għamiltna ħolqien ġdid permezz ta' ibnek il-waħdini. Atina l-grazzja li naslu għall-glorja tiegħu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, din il-fiduċja sħiħa li għandna fl-Iben ta' Alla li jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu hu jismana. U la darba nafu li hu jismana f'dak li nitolbu, mela nafu wkoll li kull ma tlabnieh jinsab diġà għandna. Jekk wieħed jara li l-ħuħ jaqa' f'xi dnub li ma jwassalx għall-mewt, wieħed għandu jitlob u Alla jagħtih il-ħajja. Dan qiegħed ngħidu għax min jagħmel dnub li ma jwassalx għall-mewt, għax hemm dnubiet li jwasslu għall-mewt, imma jien mhux għal dawn qiegħed ngħid li wieħed għandu jitlob. Kull inġustizzja hija dnub.
imma mhux kull dnub iwassal għall-mewt. Aħna nafu li kull min wieled minn Alla ma jidnibx, imma li mnissel minn Alla iħarsu mid-dnub u l-ħażin ma jmissux bdejh. Nafu li aħna ġejjin minn Alla u li d-dinja kollha qiegħda taħt idejn il-ħażin. Imma nafu wkoll li l-iben ta' Alla ġi u tana d-den biex narfu l-Alla veru. U aħna ninsabu f'Alla l-veru, f'ibnu Ġesu Kristu. Dan hu Alla il-veru u l-ħajja ta' dejjem. U liedi, ħarsu rwieħkom mill-idoli, il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali, il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Għannu li l-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbibu t-tifħir tiegħu. Ħaj jifraħ Iżrael bil-ħallieq tiegħu u jitennew u liet Sion bis-sultan tagħhom. Flimkien, il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Ħaj faħru bis-sfin l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra, għax il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lill-fqajrin bir-rebħa. Flimkien, il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbibu u jaqbżu bil-fer fuq friexkom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom. Dan hu ġieħ għall-ħbib tiegħu kollha. Flimkien, il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Il-poplu li kien qiegħed fit-tlam ra dawl kbir, dawk li kienu fart u del il-mewt idda dawl għalihom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ġie mad-dixxipli tiegħu fl-art tal-Ludija u baqa' hemm magħhom jgħammet. Ġwanni wkoll kien qiegħed jgħammet f'għajnun qrib Salim, għax f'dik in-naħa kien hemm ħafna ilma u n-nies kienet tiġi biex titgħammet. Sa issa lil Ġwanni kienu għadhom ma tefgħuhx fil-ħabs. Ġara mela li d-dixxipli ta' Ġwanni tlewmu ma' wieħed ludi fuq ir-rit tal-purifikazzjoni u ġew għand Ġwanni jgħidulu: Rabbi, kien hemm raġel miegħek in-naħa l-oħra tal-Ġordan dak li jinċett għalih. Issa ara u qiegħed jgħammet u kulħadd sejjer għandu. Ġwanni weġibhom: ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema. Intom stess tistgħu tiġdu li jien qedtilkom li jien minix il-Messija, imma biss li jien kont mibgħut qablu. Dak li għandu l-arusa huwa l-arus, imma l-ħabib tal-arus li jkun ħdejh u jisimgħu jifraħ ħafna meta jisma' leħen l-arus. U dan hu l-ferħ li bih qalbi mtliet. Jenħtieġ jikberu u niċkien jiena. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan il-Evanġelu illi għadna kemm smajna l-Knisja tatina llum propju lejliet il-festa tal-Mamudija tal-Mulej. Jatina l-kuntest illi fih il-poplu ludi kien jiċċelebra diversi momenti ta' purifikazzjoni marbutin mal-ħasil tal-ilma. Normalment kienu jsibu post ta' xekk kienet titlob il-liġi tal-mulej
fejn kienu kun hemm ħafna ilma ġieri ġej. U dan kellu sinifikat kbir. L-ewwel l-ilma kien kreatura li Alla ħalaq u li permezz tiegħu Alla seta' jnaddaf ukoll ir-ruħ tal-bniedem. Nafu li r-Rumani kellhom predilezzjoni għall-ilma u kellhom is-sawni u kellhom diversi affarijiet, imma kienet għalihom iktar minn kollox xi ħaġa li marbuta mas-saħħa tagħhom u mal-indafa, imma fl-istess ħin mal-ħajja soċjali tagħhom. L-Ebrej kellhom din l-idea li l-ilma mhux biss huwa xi ħaġa taħtieġa, imma huwa wkoll element maħluq minn Alla li jġib fir-ruħ tagħhom dik l-indafa tar-ruħ illi Alla ħalaq fil-bidunet fihom. U li rrid li jkollhom fihom bħala dawk illi kienu parti mill-poplu privileġġjat tiegħu. Għalhekk fil-kultura tagħhom Ġesu, Ġwanni kellhom dan kollu fil-mod kif huma kienu jaħsbu. U allura Ġesu beda l-missjoni tiegħu anke jlaqqa d-dixxipli tiegħu u joffrilhom din il-preparazzjoni għas-saltna Alla li waslet permezz ta' dawn ir-ritwali ta' ħasil ta' mamudija. Id-dixxipli ta' Ġwanni meta jaraw li iktar nies qegħdin jimxu wara Ġesu, lil Ġwanni jmorru fuq u jgħidulu hawn x'ġara. U Ġwanni hawnhekk jgħid din il-frażi tant sabiħa, jeħtieġ jikberu għal Ġesu u niċkien jien. U dan jurina dak li l-mamudija suppost tagħmel fina, tant nimtlew bl-Ispiritu Santu illi jġib fina l-preżenza ilna ħafna f'dawn il-ġranet naqraw mill-kitba ta' San Ġwann Apostlu li jgħidilna kif l-Ispiritu Santu meta jiġi fina iġib li jgħixu fina lill-Missier, lil Ġesu stess u hu jkun fina u allura Alla jammar fina. Għalhekk ejjew nieħdu fidejna u għal-qalbna dak illi Ġwanni llum jgħidilna, Ġwanni l-Apostlu, din il-fiduċja sħiħa li għandna fl-iben Alla, li jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu u jismana. Ġesu illi qiegħed fina għax l-Ispirtu Alla iwassal lill-Missier u l-iben jagħmru f'qalbna f'ruħna, allura jagħtina l-grazzja bil-preżenza tiegħu li jekk aħna nitolbu xi ħaġa li hija skont ir-rieda Alla u jagħtina dak kollu illi hu taħtieġa lina, jisma' t-talb tagħna. Ejjew lejliet il-festa tal-Mamudija tal-Mulej, aħna wkoll niftakru li aħna talmidna bl-ilma u bl-Ispirtu u li allura l-preżenza Alla tkun tant qawwija fina li tibdel tkabbar il-ħajja tagħna għax niċkienu aħna u jkun preżenti dejjem aktar Alla fina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjem ikun infaħħar. Ħuti eżis li bent Alla ġie fid-dinja biex jgħinna narfu kemm Alla jħobbna. Ejjew nroddu ħajr fil-waqt li nitolbuh bil-fiduċja u ngħidulu tkun imbierek mulej. Tkun imbierek mulej. Għall-predikaturi u l-katekisti biex fil-waqt li jxandru l-kelma jiftakru li m'għandhomx ikunu ta' tfixkil għal Kristu li jitkellem, nitolbu. Tkun imbierek mulej. Għall-umanità li b'tant modi għadha skjava tal-qawwa tax-xitan biex tirbaħ il-ħażen bil-qawwa divina ta' Kristu, Alla u bniedem. Nitolbu. Tkun imbierek mulej. Għall-koppji li qegħdin iħejju ruħhom ma' żwieġ nisrani biex fuq kollox ifittxu l-imħabba u l-ferħ li jiġu mill-għaqda tagħhom ma' Kristu. Nitolbu. Tkun imbierek mulej. Għall-komunitajiet tagħna biex fihom nilqgħu inwiżnu nikkoreġu bl-imħabba u r-rispett lill-aħwa li għalkemm jemmnu fi Kristu ta' spiss jitilfu l-ħbiberija tagħhom miegħu. Nitolbu. Tkun imbierek mulej. U nitolbu wkoll lill Alla biex jagħti d-don tal-paċi tiegħu
lill-bnedmin tad-dinja kollha, speċjalment fejn hemm il-gwerra u l-vjolenza. Tkun imbierek mulej. Missier li tista' kollox, imliena bil-ferħ tad-dera ta' ibnek Ġesu biex nitennew meta nisimgħu leħnu u nemmnu fih li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, minnek ġej slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int illum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fl-isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu flimkien it-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ebda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-min ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid li l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf Talla, dan u li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, int tmexxi l-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tjieba tiegħek iqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jinħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu u hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku lil-mulej, Nroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin lejh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija,
imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħnina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-tana ħlesejna u qafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki sma' tal-tana Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naffru l-menuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki sma' tal-tana Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. جلوريا للمسير وللابن وللسبيرتو السانتو. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. ماريا سانتيسيما أورينا لي انتي يومنا عليكي اسم التلبتانا جسو لتويلة علينا ورتكون بنيدم بحالنا. او جسو تيي اغفرنا ذنوبيتنا اهلسنا من نار الانفرن والجنة للروح كلها سبيشالمنت للداوك للأكتر عندهم بزون الخنينة تيك. نكونسيدراو في الرابع مستيرو الفرخ متى ستنا ماريا وسان جوزيب برزنتاو للجسو في التمبيو. مسيرنا اللي انت في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون لترتنت كيف في السماء اكدا فلات. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna palma nafru l-menuħati għalina id-daħħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولاي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, Tlopalina Midimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen.
Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattal b'tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħen għalina, Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida
kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel sħiħ. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian, martri. Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.